Frar tas sena l-oħra, bin-nuqqas ta' xita li kellu, kien imniżel fir-rekords meteoroloġiċi bħala l-aktar frar oxox sa mill-1923 l-hawn. Fl-istess waqt, Jannar kien aktar nixef mill-medja wkoll, b'kejl ta' 0.6 mm ta' xita minn total ta' madwar 387 mm matul is-sena kollha, ċifra globali aktar nixfa minn norma klimatika ta' 567 mm ta' xita. Settembru għamel tajjeb għan-nuqqas ta' xita f'Jannar u frar, kif irreġistra aktar minn terz ta' xita matul is-sena, b'kejl ta' 121 mm, l-akbar ammont ta' xita għall-2020, skont statistika meteoroloġika maħruġa mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għas-sena li għaddiet. Infatti, minn 23 maltempata bir-ratu sajjetti rapportati fl-2020, 9 minnhom kienu osservati fid-9 xahar tas-sena. Frar irreġistra wkoll il-veloċità massima għar-riħ għas-sena 2020 ta' 50 knot mill-Majstra l-kwarta punent, filwaqt li Diċembru kien aktar mirjieħ milli mistenni, b'veloċità medja ta' 10.4 knots flok in-norma klimatika ta' 9.1 knots. Lulju kien l-aktar xahar xemxi tas-sena, b'365.6 sigħat xemxin irreġistrati fost 3033.6 sigħa ta' xemx fl-2020. Iżda wissu kien l-aktar xahar sħun tas-sena, 19 jum li fihom it-temperatura tal-arja qabżet it-temperatura massima medja għax-xahar ta' 31.7 grad Celsius. Fil-fatt, it-temperatura massima tal-2020 intlaħħet fil-15 ta' wissu ta' 38.7 grad Celsius, filwaqt li l-aktar temperatura baxxa ġiet irreġistrat f'Jannar ta' 5.1 grad Celsius.